Dan il-budget se jkun qed jinvesti l-akbar nefqa soċjali li qatt kellna f'pajjiżna mingħajr ma ddaħlet l-ebda taxxa ġdida biex l-ekonomija tkompli tissaħħaħ. Kim dan il-mod li l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri iddeskriva l-budget 2024 bit-tema Malta Ġusta, l-għada li tħabbar mill-Ministru għall-Finanzi u x-xogħol Klajt Karwana. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Xkembri irrimarka li għalkemm madwarna qed jippersistu sitwazzjonijiet diffiċli pajjiżna baqa' bir-rotta ddur għal ekonomija b'saħħitha. Dan il-budget se jkun qed jinvesti l-akbar nefqa soċjali li qatt saret ġew pajjiżna. Però dan huwa possibbli li jsir u mingħajr ma ndaħlu ebda taxxa ġdida għal sena oħra għaliex għandna viżjoni ekonomika b'saħħitha li qiegħda tħalli riżultati u ħadd tkompli tkabbar il-kejk ekonomiku ta' pajjiżna. Fil-fatt il-Ministru spjega li ċifri juru li l-ekonomija għan sena d-dieħla se tkun qed tikber b'4% f'termini reali. Dan hu l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Il-Ministru qal li dan hu frott ta' ħidma matul is-snin, speċjalment f'mumenti diffiċli. Fil-fatt fost il-miżuri tal-budget huwa aċċenna l-aktar miżura b'saħħitha kemm soċjalment kif ukoll ekonomikament, dik ta' 350 miljun euro f'sussidji għall-enerġija. Il-Ministru qal li żminilu l-forzi tal-establishment nazzjonalista kienu qalu li pajjiżna ma jistax inaqqas il-kontijiet ta' dawlu l-ilma għax dan hu impossibbli li l-pajjiż ma jiflaħx għal miżura simili u li l-pajjiż kien se jinżel għal kopteħ. Minkejja dan Xkembri qal li s-sena d-dieħla biss dik l-għajnuna se tkun ta' 350 miljun euro, 5 darbit aktar minn dik li għal ħaddieħor kienet impossibbli. Qal li permezz ta' din il-miżura anka fl-aspett ekonomiku Malta għandha fost l-orħos kontijiet tad-dawl u l-ilma fl-industrija. Il-Ministru tkellem ukoll dwar il-qasam diġitali u qal li pajjiżna għamel passi ta' ġgant fejn ċifri tal-Unjoni Ewropea juru li minn barra l-gaming il-qasam diġitali f'pajjiżna kiber bi 300% f'perjodu ta' 10 snin. Fl-aħħar sentejn Malta ħadet diversi inizjattivi biex tagħtira startups lejha u bekk il-Ministru qal li f'pajjiżna hawn diversi skemi li jkopru dan, fosthom il-Business Start li tara li kull startup jieħu sa massimu ta' 10,000 euro biex jibdew l-idea tagħhom. Irrimarka li l-Gvern se jkompli jinvesti f'dawn l-startups għax huma l-ekonomija ta' għada. Huma l-kumpaniji li jistgħu jkunu revoluzzjonari li minn kumpanija ta' garaġġ biex nsejħulek tikber għal kumpanija kbira bħal unicorn bħal tista' tgħid il-kumpaniji kollha kbar madwar id-dinja li jagħmlu suċċess fl-aspett diġitali. Dawn huma kollha kumpaniji li jkunu bdew b'idea ta' startup, eventwalment tant kemm tkun tajba dik l-idea li tiffjorixxi għal kumpanija kbira. U l-mira tagħna li dawk hekk imsejħin unicorns huwa li Malta jrid ikollha tal-inqas unicorn waħda sabiex impoġġu lil pajjiżna fuq il-mappa tad-dinja f'dan is-settur. Il-Ministru qal ukoll li se jiġi introdott tal-ewwel darba f'pajjiżna il-Venture Capital Fund. Dan hu fond fejn kumpaniji bi stabilità finanzjarja jinvestu f'kumpaniji żgħar u li għadhom jibdew, però b'idejat innovattivi. Dwar il-video game development f'pajjiżna, il-Ministru spjega li hawn 20 kumpanija preżenti u jħadmu magħhom 250 persuna. Hawn ukoll 400 student li qed jistudjaw fl-Università ta' Malta u l-MKAS f'din l-industrija. Fl-istess ħin bħalissa qed jitħarġu 20 lettur Malti li jistgħu jibqgħu jgħallmu f'dan is-settur. Mal-kulana ta' miżuri tal-budget li ġejjin minn fondi Ewropej, il-Ministru fakkar fil-miżura ta' 40 miljun euro għan negozji żaru medji biex dawn ikomplu jissaħħu. Fl-aħħar il-Ministru temm jgħid li dan il-Gvern qed jieħu deċiżjonijiet biex ikun hawn sistema ekonomika b'saħħitha għal ġejjieni u bl-aktar riżultati sbieħ.